wasal fl-aħħar fażi x-xogħol fuq 8 toroq residenzjali fiż-żona tad-Dib fil-Mosta. Dan l-investiment se jiswa 650,000 euro u jinkludi fih il-bini mill-ġdid tat-toroq, pedamenti aktar sodi fil-waqt li saru wkoll servizzi taħt l-art għall-ilma, id-dawl, l-internet u t-telekomunikazzjoni. Barra minn hekk inbnew madwar 1.5 kilometru ta' bankini għar-residenti. It-toroq li saru u qed isir xogħol fuqhom huma Triq San Silvestru, Triq Kumbu, Triq il-Ballata, Triq Alofju Winja Court, Triq il-Familja Kumbo, Triq il-Bdoti, Triq it-Taħħan u Triq ta' Venezja. Dan ix-xogħol beda fit-tieni ġimgħa ta' frar li għadda, hekk kif dawn it-toroq kienu jinstabu fi stat ħażin u x-xogħol mistenni jkun lest fil-ġranet li ġejjin. Waqt li kienet iżur il-land tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borg qal li l-ebda kunsill lokali ma jiflaħ għall-ispejjeż ta' proġetti bħal dawn. B'hekk dawn ix-xogħlijiet qed isiru bħala parti mill-investiment ta' 700 miljun euro f'temp ta' 7 snin. Din iż-żona kienet ilha abbandonata u kif jistgħu jgħidu ir-residenti u l-kunsill lokali illum qed jaraw il-frott tagħha. Dak li qed nagħmlu fil-Mosta qed nagħmluh f'kull belt u raħal madwar il-pajjiż kollu. Filwaqt li s-sindku tal-Mosta Romilda Baldacchino Zarb qalet li din l-għajnuna mill-Aġenzija Infrastruttura Malta kienet bżonjuża sabiex tiffaċilita ħajja in-nies. Din iż-żona bla dubju kellha bżonn l-għajnuna ta' Infrastructure Malta bħala kunsill lokali qatt ma kellna l-fondi biex aħna stajna nagħmlu proġett bħal dan. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.